Il-vjolenza fuq membri tal-korp tal-pulizija kull ma jmur qed tiżdied. Kollox kienu 800 l-każi ta' vjolenza fuq membri tal-korp bejn l-2007 u s-sena li għaddiet. Minn statistika maħruġa mill-Assoċjazzjoni tal-Pulizija jirriżulta li b'eċċezzjoni tas-sena 2010 mill-2007 sas-sena li għaddiet il-vjolenza kontra membri tal-korp żdiedet minn sena l-oħra. F'dan l-isfond l-Assoċjazzjoni tħeġġeġ il-Gvern biex kemm jista' jkun iħarrex il-pieni għal reati simili. L-Assoċjazzjoni staqsiet għaliex l-emendi mresqa fil-Parlament is-sena li għaddiet mhumiex jingħataw importanza biex jiġu fis-seħħ. Bis-sistema legali preżenti dawn l-inċidenti vjolenti kontra membri tal-korp tal-pulizija qed iseħħu iktar ta' spiss u qisu qatt ma ġara xejn. Dan qed iwassal għal demotivazzjoni fost il-pulizija li qed iħossu li mhumiex qed jiġu protetti biżżejjed mill-liġi. Il-membri tal-korp tal-pulizija ta' kuljum qed jissugraw ħajjithom minħabba nuqqas ta' protezzjoni kif xieraq mill-awtoritajiet. Temmet tgħid l-Assoċjazzjoni tal-Pulizija.